F'pajjiżna bħalissa qed jinġibed il-film American Not Without Hope xejn anqas minn 78 membru tal-kru tiegħu huma Maltin. Dan tħabbar waqt sjara li jagħmel il-kummissarju tal-films Johan Grech waqt ġbit tax-xena tal-film li kienet qed issir fil-Maritime Empty f'Birzebbuġa. Il-film qed jinħadem kollu kemm f'Malta u fost l-atturi prinċipali u ta' fama mondjali hemm Zachary Levi, Jessica Blackmore, James Martin Kelly u Leishon Alexander. Il-film Not Without Hope li huwa bbażat fuq ir-romanz bl-istess isem jitkellem dwar storja ta' grupp ta' ħbieb li nqabdu bejn sema u ilma waqt li kienu qed jistadu il-barra mill-kosta tal-Messiku. F'kummenti ma' One News wara li anke tkellem mal-attur Amerikan Josh Duhamel, Johan Grech qasam magħna sentiment pożittiv ferm li qed ikun hemm fost il-producers, diretturi u atturi barranin fuq Malta. Tieħu pjaċir, meta żżur set minn set tal-ieħor, tiltaqa' ma' producers barranin, diretturi barranin, atturi u jitkellmu pożittivament fuq Malta. Itik aktar kuraġġ. Għaliex il-messaġġ tagħhom huwa wieħed ċar għalina, jgħidulek isma' aħna ħaneħilsu dan u ħanerġgħu niġu u dak li rridu. Il-kummissarju tal-film samel aċċenn ukoll għall-importanza tal-edukazzjoni fil-qasam tal-films li kull ma jmur qed jikber bis-saħħa u jħalli pataflun ta' opportunitajiet lil Maltin u Lawċin. L-impenn tagħna huwa wieħed li nenfatizzaw ħafna fuq l-edukazzjoni ta' wliedna għax iriduhom ikollhom karrieri fil-films. Dak li qed nibnu llum, dak li qed naħdmu llum, m'għandniex qed naħdmu għallum, qed naħdmu għal-għada. U rridu li wliedna jkollhom futur aħjar f'din l-industrija tal-films li tant hija l-qalbna, industrija tal-films li qed igawdi minnha kulħadd. Johan Grech innota wkoll kif il-Maltin se jkunu involuti wkoll fil-ħidma li jkun hemm wara l-produzzjoni. Ta' min ifakkar li s-sena l-oħra kienet rekord tad-dinja tal-films fil-Gżejjer Maltin, kif iddaħlu l fuq minn 85 miljun euro fl-ekonomija minn 24 produzzjoni li saru.